Mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej l-għadd tal-voti mhux se jibqa' jsir bl-idejn, iżda l-poloz tal-voti se jibdew jingħaddu b'mod elettroniku u awtomatiku. Dan tħabbar mill-kap tal-Kummissjoni Elettorali Joseph Church f'konferenza stampa biċ-ċentru tal-għadd tal-voti fin-Naxxar. Din is-sistema mistennija tkun aktar affidabbli mis-sistema l-antika hekk kif il-voti se jingħaddu mingħajr żbalji b'mod aktar effiċjenti, trasparenti u ferm iktar veloċi minn qatt qabel. Din is-sistema l-ġdida hija diġà armata se tkun ibbażata wkoll fuq l-istruttura eżistenti tas-sala tal-għadd tal-voti. B'kollox se jkun hemm 13-il mejda, waħda għal kull distrett. B'kull mejda għandha fuqha żewġ scanners u għadd ta' screens illi juru l-aħħar informazzjoni dwar il-proċess tal-għadd tal-voti. Is-Sur Church spjega li issa il-voti mhux se jibqgħu jitqasmu f'pakketti 50-50 għax kull minn bżonn li jsir hu li jiddaħħlu l-voti wiċċhom l-isfel fl-iskanner. Minn hawnhekk b'mod awtomatiku l-iskanner jara fin-numri li jkun hemm miktuba ħdejn isem il-kandidati filwaqt li jibda jgħod kif jintirtu l-voti. Kull vot li s-sistema tqis bħala dubjuż għax ma jkollux in-numri miktuba kif suppost jew għax tħassar mill-votant se jgħaddi mill-arbil tal-Kummissjoni Elettorali u tad-delegati tal-partiti politiċi li għandhom l-aħħar kelma. L-ewwel iksir l-adjudication, ġifieri fejn għandek l-invalid jew id-dubjużi dawk ħajjiġu mlatfa minn kumplament tal-voti l-oħra, u mbagħad il-voti li jkunu għaddew mill-adjudication ħajjitilgħu fuq l-screens li hemm quddiem il-perspex eżatt. Is-sem tal-partiti politiċi mhux se jkun esklus minn din is-sistema l-ġdida. Bħalma ġara f'elezzjonijiet preċedenti, il-voti kollha dubjużi se jkollhom bżonn jiġu analizzati mir-rappreżentanti tal-partiti. Fejn qabel il-proċess tal-għadd kien jieħu l-ġranet, issa dan mistenni jkun konkluż għal kollox f'7 sigħat. Waqt prova li saret mill-Kummissjoni Elettorali, is-sistema l-ġdida kienet kapaċi tot il-voti kollha tal-elezzjoni ġenerali tal-2013 f'madwar 7 sigħat. Madankollu qabel jiġi ppubblikat ir-riżultat aħħari, trid titlesta l-aġġudikazzjoni tal-voti dubjużi kollha mill-partiti. Għall-ewwel darba wkoll, il-poloz tal-voti se jinkludu fihom ritratt ta' kull kandidat. Il-Kummissjoni Elettorali bidlet ukoll il-kaxxi tal-voti kollha. Il-kaxxi tal-voti issa huma aktar trasparenti u tal-plastik, madankollu se jiġu s-siġillati bl-istess mod kif kien isir qabel.